Il-kurzita ta' kif isiru żraben waslet lil Becky Grek om ta' 3 tfal tibda tir-riċerka, tiltaqa' ma' Skrapan u titgħallem dwar il-mistier li bl-ispjaċir kbir bdiet tinnota li qed jintilef. Meta skorprejtu li qed jintesak minn mid-dinja kollha. Bħal dal-aħħar mort nintervista anzjan li għallimni ħafna li għandu fuq id-90 sena fuq anka kliem u tekniċi Maltin anka li kienu jużaw ix-xar tal-ħanżir li affarijiet li ma kontx naf. Jien dak hija fid-dover tiegħi anke bħala akademika li ngħaddih il-ħadd ieħor. Ix-xogħol ta' Grek imur lil hinn mill-ħolqien ta' żraben bħala waħda mill-ftit li jprattikaw din is-sena toħloq żraben prinċipalment b'materjal riċiklabbli u żraben bi stili li mhux tal-massa. Il-karti tas-cereal boxes nużhom biex nagħmel il-patterns, biex anka nimla ċertu biċċiet tal-qijan, il-tapjiet ta' srufra tal-imbit, dawk nerġa' infarrakhom u nħawwadhom mal-kollha minn buckles, shoelaces. L-aħħar żarbun li għamil tal-sembazzjoni li twirit il-belt, għamil żarbun kollha magħmul bil-pakketti tal-crisps u affarijiet hekk, u n-nies laqas bdew jarfu li hu magħmul bil-pakketti tal-crisps li jien ma nagħmilx il-konvenzjonali. Fashion shows jiġu għal affarijiet hekk, nies li għandhom bżonn statement piece, nies li jridu anke jgħaddu messaġġ. Imma anka żarbun għax hemm żraben li ma jidhrux taqsek eċċentriċi, hemm żraben li jidhru ħanejdu hekk ordinarji. Grek fissret dan kollu bħala manifestazzjoni profonda ta' passjoni, identità u vokazzjoni. Bħala lettur u diżinjatur ta' żraben tajt li xewqa tagħha li tħalli wirt dokumentat u fl-istess ħin tgħaddi dak li taf. Dal-aħħar qed inħu gost għax nifforma komunità hekk għax qed jiġu ħafna nies qed jiġu tliet biex jitalmu u kulħadd qed joħroġ b'żarbun li hu qed jgħid li hu komdu jiġi ħeżat. U laqas jistgħu jemnu li jien ukoll għaddejtilhom dak it-tagħlim li jagħmluh mill-bidu sal-aħħar. Għandi ma dak li naf ħanadih li kulħadd forsi xi darba din is-sena ma tintesix.